Il-qagħda mwera li tinsab fiha s-sistema ġudizzjarja f'Malta ħarġet fiċ-ċar anke mir-rapport Greco li wissa li qed nirriskjaw paraliżi tas-sistema. Ir-rapport sar mill-grupp tal-Istati kontra l-korruzzjoni u għadu ma ġiex ippubblikat kif il-Gvern Soċjalista ta' Joseph Muscat għadu ma tax l-approvazzjoni tiegħu. Mingħajr din l-approvazzjoni ir-rapport jibqa' moħħbi bħal ħafna rapporti oħra li l-Gvern żamm mistura fl-aħħar snin. L-evalwazzjoni li saret mill-Greco u li ssir kull 5 snin qed titqies bħala waħda ta' kundanna ħarxa lejn it-tmexxija tal-Gvern Soċjalista fejn tidħol is-sistema ġudizzjarja b'diversi twissijiet qawwija. Fost oħrajn ir-rapport jitkellem dwar in-nuqqas ta' azzjoni fil-konfront ta' uffiċjali mlaħqa li jkunu affaċċjati minn allegazzjonijiet ta' korruzzjoni. Tantu hekk li Greco jinnota sens ta' impunità fil-konfront ta' dawn l-uffiċjali u jiddikjara li din hija xi ħaġa ta' tħassib. Din hija analiżi kważi identika tal-Country Report tal-Kummissjoni Ewropea miġbura wkoll fi kliem ta' kundanna mid-Direttur tal-Kummissjoni Ewropea Benjamin Angel. One of them is corruption. This still is a problem in Malta. If you take, for instance, the ranking of Transparency International, which is an international neutral ranking, the mark of Malta has gone down significantly in recent years. If you look at, for instance, the Permanent Commission Against Corruption, it has received more than 500 files. To our information, but maybe we don't have the last one, none of them so far has led to a prosecution. It-tħassib ta' Greco kien ikkonfermat lilhom fi żjara illi għamlu f'Malta f'Ottubru fejn sabu kultura ta' segretezza fih dan diversi istituzzjonijiet b'rakkomandazzjonijiet u konklużjonijiet li lanqas ġew ippubblikati u bil-pulizija li jirrifjutaw li jieħdu azzjoni f'diversi każi. Dan apparti li sabu kif istituzzjonijiet li suppost iżommu lill-Gvern taħt eżami jonqsu mill-kuraġġ, kontabbiltà kif ukoll miżuri effettivi biex jaqdu dmirhom. Fl-aħħar jiem anke l-imħallef Emeritus Giovanni Bonello nota kif 16 mill-aħħar 17 il-ħatra li saru fil-ġudikatura kienu ħatriet ta' qraba ta' politiċi, ħbieb ta' ministri jew b'xi mod marbuta ma' involviment politiku. Dan apparti li wissa l-imbeda proċess li se jħalli problemi għal 50 sena li ġejjin u li ma jarax soluzzjoni għalija. Din il-kundanna segwi rapporti internazzjonali oħra ippubblikati fl-aħħar ġimgħat fosthom il-Country Report tal-Kummissjoni Ewropea, l-EFSAP u dak tal-Fond Monetarju Ewropew li wkoll wissew lill-Gvern Soċjalista għal mod kif qed jitmexxa l-pajjiż.